Id-diżabilità se tkun priorità fil-qasam soċjali għall-Gvern ġdid. U għalhekk li l-Partit Laburista jagħti assigurazzjoni li kull persuna b'diżabilità tinstabilha residenza fil-komunità biex tibqa' tgħix ħajja komda u dinjituża. Waqt żjara fil-kumpanija Union Print fil-Marsa, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li b'din il-ħidma fil-qasam tad-diżabilità se tinħoloq soċjetà ġusta. Il-qasam tad-diżabilità hija l-iktar qasam importanti. U allura l-proġett tal-soċjetà ġusta dik illi kull persuna b'disabilità kemm il-darba jiġu nieqsa l-ġenituri tagħhom ikollhom post fil-komunità, that will be the number one priority fil-qasam soċjali. Joseph Muscat semma kif kull miżura li qed iħabbar il-Partit Laburista tfasslet mod għaqli u responsabbli lejn il-finanzi tal-pajjiż. Manka l-investimenti li qegħdin nagħmlu mhux qegħdin nitfgħu xi bir ta' skiken jew nonfqu hemm u nonfqu law, kollox huwa contained ħafna. Ġifieri jien mill-ġdid nitfa' l-affarijiet fil-perspettiva fil-waqt li ngħid li dawn l-affarijiet they will pay off. Meta tqis l-ammont ta' ħela ta' flus li kellu il-gvern fl-aħħar snin, meta tqis dan l-affarijiet kollha li tagħmel 1,500,000 massimu biex tinvesti fit-tfal għalija it's not an issue. Semma l-importanza tal-proposta li gvern ġdid jifrex il-proġett eżistenti tal-Club 3 to 16 fejn tfal ta' dawk l-etajiet u li għandhom il-ġenituri jaħdmu ikollhom fejn joqogħdu wara il-ħin tal-iskola. Hemm miżur oħra li ftit li xejn nitkellmu dwarha s'issa hija dik li nsaħħu dak li huwa magħruf illum bħala Club 316 illi qiegħed mifrux ċertu skejjel u ħankun qed nifirxuh aktar li huwa pratikament an after school club. Matul iż-żjara fil-Union Print il-mexxej Laburista kien imdawwar mal-istamperija fejn jiġu ippubblikati l-gazzetti l-Orizzont u t-Torċa, kif ukoll iltaqa' mal-ħaddiema taż-żewġ gazzetti u tas-sit elettroniku inewsmalta.com.